B'investiment ta' 2.4 miljun euro palissa d-dejn xogħlijiet biex ir-residenti ta' Marsa Xlokk igawdu minn servizz aħjar ta' dawl u ilma. Żaret il-għan tax-xogħol il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli fejn saħqet li l-Gvern qed ikompli jimmodernizza u jsaħħaħ is-servizzi tad-dawl u ilma f'bosta lokalitajiet f'Malta. Qegħdin nagħtu mbuttatura kemm jista' jkun lil xogħlijiet li jkunu koordinati f'lokalitajiet differenti. Ġifieri għandna numru ta' lokalitajiet fejn għaddej xogħol infrastrutturali li jinkludi ix-xogħol tal-infrastruttura tad-dawl, li jinkludi ix-xogħol fejn jidħol l-ilma, id-drenaġġ, hawnhekk fil-każ ta' Marsa Xlokk qegħdin nitkellmu wkoll dwar New Water. F'din iż-żjara, il-Ministru kienet akkumpanjata wkoll miċ-Chairperson Eżekuttiv tal-Ena Malta, Ryan Fava, kif ukoll il-Kap Eżekuttiv tal-Korporazzjoni tas-Servizzi tal-Ilma, Karl Cilja. Min-naħa ta' Ena Malta għaddej ix-xogħol biex jitpoġġew 3.5 km ta' cables ta' voltaġġ medju f'Marsa Xlokk biex tkompli tissaħħa l-provvista tal-elettriku għar-residenti u n-negozji fl-inħawi. Sar ukoll xogħol fuq low voltage feeders ġodda biex tissaħħa d-distribuzzjoni fuq livell ta' voltaġġ baxx. Dan fil-waqt li Ena Malta se tikkummissjona żewġ substations ġodda oħra li jingħaqdu maż-żewġ substations li diġà ġew ikkummissjonati matul is-sena li għaddiet. L-investiment minn Ena Malta f'Marsa Xlokk fis-sena preżenti biss laħaq il-1.7 miljun euro. Sa dan it-tant l-investiment li sar mill-Korporazzjoni s-Servizzi tal-Ilma f'partijiet differenti ta' Marsa Xlokk qarreb is-700,000 euro.